Nilqakom għal programm ieħor Politiko. Illum ġew l-istudju miegħi nilqa' l-Edwin Vassallo, nirringrazzjak tal-ilqajt l-istadina tagħna. Grazzi lilek. Kif inti Edwin u Inni biex niġi niltaqa' miegħek. Ma fl-aħħar intqaj nara malla ħira xall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew. Mela, ejtilna daqsxejn xi ħaġa fuqek bħala Edwin Vassallo. Għalkemm in-nies ħafna minna jafuk għax għamil snin sħaf fil-Parlament ukoll. Però l-importanti illum il-ġurnata. Illum il-ġurnata jiena wasal il-moment fejn ma flaħċ ħanajtek nibqa' gallerija jew ngħix fil-comfort zone tiegħi u ngħid isma' nista' nibqa' ngawdi l-paċi. Kont qed nikkritika, kont qiegħed nitkellem fuq fejn ma naqbilx, però rajt il-linja tinqabes, speċjalment meta wara li tkellem Joseph Muscat f'attività ta' kandidat għal din l-elezzjoni li jmiss għal Parlament Ewropew. Joseph Muscat zeffin fin-nofs biex ngħidlek għalli mar-raġunijiet tiegħu id-dritt tal-mara fuq ġisimha li huwa l-kwistjoni tal-abort għax fil-verità dik. F'dik il-ċirkostanza l-ebda partit politiku ma rrisponda u ma ddefenda l-tarbija fil-ġuf. Jiġifieri, kenna politiċi, speċjalment minnaħa tal-Partit Nazzjonalista, li sabu l-okkażjoni u l-ħin biex jiddefendu lil kull min Joseph Muscat attakka f'dak id-diskors li kellu, però ħadd ma sab il-ħin li jiddefendi it-tarbija fil-ġuf. U hemmhekk jiena indunajt kemm f'dan il-pajjiż dak li kien sejjer ħażin qabad verament it-triq għan-niżla. U jekk għaw min jara bi kbira li f'dan il-pajjiż kanna qatt ta' korruzzjoni, jew ħafna stejjer ta' korruzzjoni. U forsi l-ikbar qatt ta' korruzzjoni kien il-beħ tal-isptarijiet bl-400 miljun. Fil-fema tiegħi il-korruzzjoni, it-tħassir għax il-kelma korruzzjoni tfisser tħassir, il-qerda. Il-korruzzjoni tal-ħajja fil-ġuf għalija hija qar mill-korruzzjoni tal-beħ tal-isptarijiet. Għalija meta jkollok partiti politiċi li suppost uffiċjalment huma kontra l-abort, uffiċjalment mill-istatut huma favur il-ħajja, mill-bidu, mill-konċepiment sal-mewt naturali, u ma jiftħux ħalqhom biex jiddefendu t-tarbija fil-ġuf. Fl-attak li għamel Joseph Muscat, għar min kull storja ta' korruzzjoni li kanna. Sussegwentament, metissa raġa kanna l-President, maqbul bejn iż-żewġ naħat tal-Kamra. L-eċċellenza tagħha, Miriam Spiteri, li qalet li l-ewwel kontra l-egoizmu u l-individualizmu. 10 out of 10, tajjeb. Kontra l-abort, 10 out of 10, tajjeb. Imma mbagħad spiċċat tajt l-eċċellenza tagħha, l-President ta' Malta, li l-abort għad irid jidħol, imma dik hija wieħed għad irid jara, imma għaliex m'għandniex indaħluh u żefnet fin-nofs ir-referendum. U raġa ħadd ma ddefenda il-każ li minkejja li l-abort huwa qatt kriminali fih innifsu li toqtol persuna, minkejja kull diskors li nagħmlu, Melkem, u kemm għandna professuri tal-legalità f'dan il-pajjiż tal-liġi, politiċi kbar u żgħar huma fejn huma, li jitkellmu fuq ir-rule of law, fuq il-ġustizzja, fuq l-ugwaljanza, niddefendu l-vulnerabbli, niddefendu ż-żgħir. Imma ħadd ma sab il-ħin biex jikkundanna ir-raġunament, il-loġika li bir-referendum blajta tal-poplu ma tistax tiġġustifika għat kriminali. Għat kriminali jibqa' għat kriminali. Ma tistax tagħmlu legalment ġust dak li huwa legalment kriminali. Għaxin tista' targumenta, allura minnu oħxon nistgħu nagħmlu referendum u għak nivvotaw li noqtluh. Nistgħu noqtluhom ukoll. Melkim, qegħdin nitkellmu fuq xi ħaġa serja. U jeqgħet nuri kif f'dan il-pajjiż issa minn ma jrid jaqbel miegħi joqgħod għandu kull dritt. Imma jien dan hu Edwin Vassallo. Jien ma nissapportejx din l-ipokresija.
Jien Edwin Vassallo ma nissapportix l-ipokresija ta' min f'Malta jgħid ħaġa u jmur fl-Unjoni Ewropea jagħmel totalment differenti milli jgħid f'Malta. U jiġi f'Malta jrid jiġġustifika dak li jgħid f'Malta anke jekk barra minn Malta fl-Unjoni jgħid il-kontrarju ma niġġustifikax. Jien Edwin Vassallo, jien jimportani mill-prinċipju. Jien naf storja żgħira, ħelwa. Kien hemm wieħed għalli jekk titlef il-flus ma tkun tlif xejn issa jiswew. Jiswew, ma. Jekk titlef saħtek tkun tlif xi ħaġa. Imma jekk titlef il-prinċipju tkun tlift kollox. U f'Malta dak li qed jiġrilna fil-politika, iż-żewġ partiti qegħdin jitilfu l-prinċipju. Qegħdin jitilfu l-kelma u qegħdin jitilfu l-fiduċja għal daqstant. Tgħidli jien se tirbaħa, jien mhux jien qiegħed tal-elezzjoni. Edwin Vassallo kandidat imma mhux qiegħed tal-elezzjoni. X'qiegħed tal-elezzjoni huma l-valuri li rrid nitkellem fuqhom. Jien nemmen f'xi ħaġa li jikbar minni, għadni kemmelt qajt ma żewġ tiħbib tiegħi qabel ma ġejt. Għallu li kandidat, għettilum mux jien kandidat, għettilum jien nħossni mimli, isni kamra tan-nar, mimlija, l-estaf jem qabel il-festa, tkun mimlija mortali, darba ġejt kont nżurik ma mar tan-nar, tarom mimlijin. U jien nħossni mimli, entuzjazmu, enerġija, kontentizza, imma għaliex, għax jien mux qed nirrappreżenta li l-nifsi, imma jien, hemm di xi ħaġa li meta qed nitkellem fuqha, il-ħajja, il-valur tal-ħajja, il-valur tal-familja li kulħadd qed jipprova jkisser, il-valur tal-libertà li kulħadd qed jipprova joħnoq, jien nħossni hekk entużjażmat li qed niddefendi xi ħaġa li jikbar minn Edwin Vassallo. Edwin Vassallo f'din l-elezzjoni ma jiswa xejn. Il-valuri li rridu nitkellmu fuqhom. U allura jien f'din l-elezzjoni rrid nilħaq u noħloq dan l-impenn. L-impenn li nġib flimkien in-nies kollha li jemnu li nistaw, li kapaċi insalvaw dan il-valur tal-ħajja, li kapaċi nidġildu kontra din l-ipokrazija, u allura il-motto jew lajta tiegħi f'din l-elezzjoni huwa kuraġġ u tama. Għax dak li mawx f'dan il-pajjiż, il-kuraġġ u tama. Issa inti semmejt ovvjament id-diskors ta' Joseph Muscat li kien ċar referenza għall-abort. Però jinkwetak ukoll il-fatt Robert Abela meta laħaq kap. Dakin qal min fil-Partit Laburista ħajkun favur l-abort ħajsib li l-ewwel wieħed nopponja bis-saħħa kollha li għandi. Issa f'intervista riċenti li ta' għal kważi qas għandu opinjoni u għal edur mal-lewża. U min-naħa l-oħra għalija tal-ħaġeb Partit Suppost Nazzjonalista li kienu jagħmlu kampanji fuq kollox, il-Kap Bernard jekk laqqas biss kelmu fuq il-Joseph daw. Naħseb jajru ħanka x'qal sitta taħt għandu. Pero mbagħad fuq kwestjoni ta' di, laqas fadaħħal u l-Partit Nazzjonalista. Melkem, dak li ma naqbilx miegħu jien għalhekk qiegħed ma kellix għaliex inkun qetaw jien mhux post tiegħu. U għandhom raġun min jgħid li Edwin imma x'fettillek, għax ħafna nies hekk. Ma jgħidulek għalfejn qed toqgħod issa. X'fettillek? Din l-ipokrazija ta' nies u għalhekk qed jikber in-numru mill-poplu tagħna ta' nies li m'għandhomx fiduċja iktar fil-politika. Għax meta jħarsu lejn fuq lejn entitajiet, partiti politiċi, gvern, oppożizzjoni, llum ngħidulhom establishment politiku wieħed. Li suppost dawn huma l-mera ta' responsabilità politika, huma l-mera dawn suppost jirrejdjaw, dawn suppost joħroġ minnhom is-sens ta' korrettezza politika. U minn flok toħroġ il-korrettezza politika, toħroġ id-dożenastà politika. Daw jgħidu li jemnu ħaġa u jagħmlu il-kontrarju. Robert Abela kwotajtu sewwa. Illum qal m'għandix opinjoni, anzi kompla jgħid fl-aħħar kwotazzjoni tiegħu, ejjew naraw li konna referendum imma l-politiċi ma jitkellmux. Ma x'jiġifieri politiku li ħal ġurament u biss is-salib fil-maġġoranza kollha tagħhom li huma se jagħmlu sewwa jisalvaw il-Kostituzzjoni, ħajamlu sewwa fuq id-dinjeta tal-bniedem. Imbagħad għandek lat kriminali li fih innifsu huwa kriminali toqtol tarbija fil-ġu fl-ebda annimal ma jagħmilha li joqtol. Tarbija fil-ġu. L-tarbija tiegħu stess, imma aħna rridu nagħmluha. Imma kif daqqa waħda dawn il-politiċi jippruvaw jabdikaw
jinżaw jitilqu din ir-responsabilta li għandhom lejn minnu l-iktar dajjef. Lejn min mhux kapaċi isalva lilu nnifsu. Lejn min mhux kif nitkellmu fuq l-ugwaljanza u nagħmlu diżugwaljanza ma' dit-tarbija, ma' dillhom. Kif nitkellmu fuq ġustizzja u nwettqu daqshekk inġustizzja. Kif nitkellmu fuq ir-rule of law u rridu niġġieldu l-korruzzjoni. Meta qegħdin nikkorrompu l-istess ħajja valur tagħna. Kif għandna Partit Nazzjonalista li jiena ħdimt fejn jiddispjaċini li qed nitkellem kif qed nitkellem għax jien mhux suppost qed nitkellem hekk. Suppost il-Partit Nazzjonalista jekk għadu fidejl faithful jemmen l-istatut tiegħu. Suppost ma joqgħodx kwiet bħal ma noqgħodx kwiet jien. Li jekk jemmen fil-valur tal-ħajja mitwelejt mill-konċepiment ktibnieh iswed fuq l-abjad. Għaliex ma jitkellemx hekk? Għaliex ma jgħidlilx lill-President le, dak għad krimini tant professuri tal-liġi le ma nistgħux nagħmlu referendum fuq qatt kriminali. Anke jiena ngħidha. Mela jiena dwin vassallu x'taqsejtni ħireġ għall-elezzjoni tal-MP. Però jien mhux sa nitkellem b'tali mod populista. Jien ma rridx f'din il-kampanja elettorali ngħid kollox iva, imbas ta' nakkwista l-voti, kollox iva, akkost ta' kollox. Naħseb illum ġiet li jekk tkun kontra l-abort m'għadix popolari. Jien Edwin Vassallo, jien qed inwiegħed. Jien sa nagħmel kampanja elettorali li niskomoda n-nies. Ma nista' nagħlaq ħalqi qudiem dak li huwa ħażin, dak li huwa tajjeb ngħidlu tajjeb. Jien min issa noħodha kontra l-Partit Nazzjonalista u l-Partit Laburista m'għandi għax niġġieled ma' ħadd. Imma l-verità sa ngħidha. Illa lix f'dan il-pajjiż u f'din iċ-ċivilizzazzjoni li qegħdin ngħixu fija bħalissa, hija din l-ikbar kriżi li għandna, ekonomika, soċjali, ambjentali, li l-verità qegħdin naħbuha. Bix xejn mhu xejn bil-loġika u l-kultura u l-mod taħsib ta' xejn mhu xejn, din nippruvaw inġibu fix-xejn il-verità. Imma meta l-verità maħniex kapaċi niffaċċjawha, qegħdin nagħmlu l-ikbar att ta' korruzzjoni magħna nfusna u bniedem lillum nesa minnu l-istatut tiegħu. Nesa dak li suppost iwettaq dak li jemmen fih. Jekk jgħid aħna rridu nieħdu ħsieb il-vulnerabbli, imbagħad it-tarbija fil-ġufli għal-iktar vulnerabbli jiena armej tal-baħar u r-rabta ma niddefendijiex. Kif għada għandu xi garanzija li mhux se jikkorrompi fil-flus? Mhux illum il-bniedem ġibnieh, il-bniedem ħajta, nużawħu narmuh. Illum ma niddejqux lit-tarbija, nużawha ballum politiku tagħna. Illum spiċċajna żewġ partiti politiċi. Jiena narġa' ngħidu l-establishment politiku f'dan il-pajjiż. Jistenna l-għajta tal-folla. U mixju, l-abbord, kulħadd silenzjuż. Bdejt nikteb jien fuq il-blok ta' Simon Merċija, bdejt nitkellem. Ħażin dan, tkellmu. Wara li tkellem Joseph Muscat, tkellmu. Ħażin dan, qed jitkellem għall-abbord, kulħadd mumja. Jistenna l-folla fejn sejra. Aħna għadda kemm għaddiet il-ġimgħa kbira, 4 ilu, nitkażaw miskin, u meta konna tfal konna nitkażaw iktar, u nsemmu l-Pilatu, għax Pilatu għamil inġustizzja ma' Ġesu. Marant il-folla u l-entom ma' mentom xi tridu. U ngħidu kemm Pilatu kien dajjef. Għax Pilatu mara illum għandna politika li l-ħin kollu tmur Parlament sieħa. Għandna żewġ naħat tal-Kamra. Illum taf x'jiswa li jaqbdu l-gazzetti u jaraw in-nies ħanaraw fejn sajra l-folla. Fejn sajra l-folla ma tix tmur int. Jien niftakar politiċi kbar. Sata kien Burċulu Ver, sata kien Nerik Mitzi qabel, sata kien Mintof, sata kien Edifen Akadami, dawn imexxu l-folla kienu. Għalhekk il-kobor tagħhom dawn il-mexxejja. Għalhekk kienu mexxejja, immexxu l-folla. Mhux jien nimxi mal-folla, jien politiku, jiena għamilt 26 sena fil-Parlament. Dak li kien ħażin dejjem għatlu ħażin, dak li kien tajjeb dejjem kien tajjeb. Ftitilu l-gazzetti ġabu Edwin Vassallo ħireġ għall-elezzjoni u fakkru l-nies li nivvotajt madwar 3 darbiet kontra liġijiet li ma kontx nemmen fihom. Naħseb għandi rekord li votajt 3 darbiet għal affarijiet li meta kelli l-free vote u meta ma kellix free vote. U nerġa' nfakkar, seta kien tad-divorzju, seta kien li ma kien. Jien
Meta ma nemmenx f'xi ħaġa, għax nemmen li hija ħażina moralment, u ma niddejjaqx ngħidlek Malcolm, ħabib tiegħi, ħażina moralment, ifisser ħażina soċjalment. Dak li hu moralment ħażin, tista' tmerini, kemm tmerini mhux li tkun qed tmeri. Din hija fatt assolut. Ħażin moralment, ħażin soċjalment. Tkisser il-familja, taħwitza tieħu, kejossa tieħu, sussegwentament. Kenna żewġ statistiċi ftit ilu li ġabuli demmi ilma. Politiċi ma tkellmux. Ħanejdlek li huma. Iż-żgħażagħ tagħna fost l-iktar imdejqin fl-Unjoni Ewropea. Sa żgħażagħ tagħna jgħixu 5-star hotel. Fid-djar tal-ġenituri ħafna drabi. Mhux hekk għax huma ma affordi jew xillum. Ngħidu kif iż-żgħażagħ tagħna ma jonqoshom xejn. And yet sa frattant imdejqin. Għaliex? Statistika oħra, ħadd ma tkellem dwarha. Terz taż-żgħażagħ tagħna jridu jistudjaw u jitilqu jaħarbu minn Malta, mhux jaħarbu għax aħna dħalna fl-Unjoni Ewropea. Mhux hekk. Għall opportunitajiet aħjar. Din mhux din l-issue ta'. Nistħu ngħidu li aħna Maltin. Imma fliema Ewropew, labda wieħed. Għaw iktar f'dan il-pajjiż. Għax aħna ngħidu stajjer ta' korruzzjoni dejjem niżlin l-isfel. Kanna statistika oħra, il-vjolenza domestika fl-iskejjel tagħna. Issa l-vjolenza domestika, il-bullying, mhux il-vjolenza domestika, il-bullying. Sinjal li għaw l-vjolenza domestika anka fil-familji. Għax minn xemkien toħodhom l-affarijiet. Il-bullying qed fl-iskejjel. Jibda fil-familji, jitkompla fl-iskejjel, u jerġa' jispiċċa fil-familji. Għax minnu bullying illum, tista' tkun tifla, tista' tkun tifel. Ħajamel għada probabbilment l-istess. Ma dan il-pajjiż li qed jimrat. Kontet ta' waqt press conference li kelli u nikteb. Dan il-pajjiż. Il-każ ta' Jean Paul Sofija. Traċedja li bħalu kanna ħafna. Żgur, ma di għax ommu insertat baqgħet tiġġieled. Imma jiena ddeskrivejta. Jean Paul Sofija jixbaħ l-nazzjon tagħna. Jean Paul Sofija żagħżugħ li spiċċa vittma ta' traċedja. Li krolla fuqu ġabla fuq ġabla waqgħet binja. Binja li ma kienx mibnija tajba. Waqgħet fuq dan iż-żagħżugħ. Qatlitu. Vittma ta' responsabilità, korruzzjoni, I don't care, ta' xejn mhu xejn, ta' nies li ma ħadmux kif suppost, ta' negliġenza. Krolla. U jien qed bħal dik il-binja qed jikrolla dan il-pajjiż. Qed jaqa' qudiemna. U sa frattant nitkellmu fuq traċedja ta' Jean Paul Sofija u sawwa nagħmlu, fitxu li ssir ġustizzja sawwa nagħmlu, imma li qed jikrolla dan il-pajjiż l-element soċjali tiegħu il-moralità. Maħna ngħidu xejn. Partiti politiċi fil-Parlament mumji. Enti ġieli tiġi akkużat ħafna drabi mill-tista' tgħid il-liberali estremi. Li enti trid bil-fors temponi dak kollu li temmen inti fuq is-soċjetà Maltija. Dan huwa minnu però jew le. Jien nimponi, jien niddefendi, mhux nimponi. Huma jakkużawni hekk. Illa għaliex ma jifilħux lili. Jew min jemmen bħali jitkellem biex jiddefendi dak li qegħdin jimponu fuqha huma u jkissru huma. Jimponu liberali qegħdin, jimponu ideoloġija li mal-ugwaljanza minflok qegħdin joħolqu loġika u nagħlmuha l-itfal tagħna, nagħlmuha l-itfal tagħna fl-iskejjel tagħna, minflok noħolqu ideoloġija fejn nagħlmu l-itfal tagħna li ugwaljanza tfisser rispett ta' diversità. Jien nirrispetta lilek Malcolm, tista' ma taqbilx miegħi, jien għandi ħbieb tiegħi, ma jaqblux miegħi, ma nirrispettahom, ma nelliminahomx. Ma nikkanċellahomx. Imma jekk dawn l-istess ġurnalisti li jikkritikaw il-ledwin vassallox qed jimponi, huma mhux jimponu jikkanċellawk. Ma teżistix. Kemm hemm gazzetti li semmewni li ħireġ għall-elezzjoni ma f'dawn l-aħħar sentej ikkanċellawni. Gazzetta minnhom meta jien ma tlajtx għall-Parlament qalu requiem qudiesa tal-mejtin.
funeral. Requiem għal Edwin Vassallo, u semmew il-Lazzo Pardi wkoll għal Frederick f'dak l-artiklu ta' James De Bono fuq il-Malta Today. Requiem, hekk xtaquli, kważi xi kultant kieku jkun qed jgħidu ħlilek tmur tar-rapport tal-pulizija għax tgħidilhom hate speech. Mhux hekk. Sawa, requiem imma hija nifhem li jiena naf li fil-politika dawn l-affarijiet isiru naċċettom, għax jiena l-kritika naċċettom. Imma huma il-Edwin Vassallo jakkużaw li qed jimponi, mela l-liberalizmu dawn li huma woke. X'inhu ma jagħmlu fuq is-soċjetà? Jimponu ideoloġija tal-ġeneru fuq kulħadd xorta. Mela kont qed ngħidlek minflok ugwaljanza tfisser rispett lejn id-diversità. Le, illum jużaw il-kelma uniformità. Uniformità. Il-Marxizmu fl-aqwa tiegħu. Ara f'dal pajjiż, din l-Ewropa wkoll ta'. Le, ekku, le, Din l-Ewropa wkoll ta'. Ġif dak li għandna ħażin f'Malta. Qed fl-Ewropa, jekk jiena rrid niddefendi l-ħajja, mhux jien, jekk aħna rridu niddefendu l-ħajja, għax jien mhux qed nitkellem, mhux il-jien aħna. Jekk aħna rridu niddefendu l-ħajja, l-familja u l-libertà, rridu mmorru at source ta' minn fejn ġej l-inkwiet. U at source ta' minn fejn ġej l-inkwiet hija fl-Unjoni Ewropea. Li Maltin bħalek marru fl-Unjoni Ewropea biex minn hemm joħolqu l-inkwiet il-kbir ħalli jirrombla fuqna f'Malta u l-problema tiġi jikbar. Imma dawn li jakkużawni li jien irrid nimponi dawn huma n-nies li qegħdin joħonqu l-libertà tiegħek, tiegħi, tal-familji tagħna, tat-tfal tagħna. Il-libertà li inti ma tistax taħsibha mod ieħor. Il-libertà bil-liġijiet tal-hate speech li int ma tistax titkellem kif trid inti. Għarun bat jekk titkellem kif trid inti u tuża il-liġijiet tal-hate speech li huma kitbu biex jalqulek ħalek. Hemmhekk imbagħad jirredikolawk. Hemmhekk imbagħad ma jridux għax huma rridu il-liġijiet tal-hate speech biex ikun nodda biżejjed fidhom biex imbagħad isiktu l-Edwin Vassallo. Jew isiktu l-Malcolm, jew isiktu il-min iridu jsiktu. Le, għax kollox one way ticket. Kif jiddeċidu huma tajjeb, imma inti ma tistax titkellem. Tifhem kif imbagħad allura niġu għall-ikbar assurdità li kellna f'dan il-pajjiż li kritikajtu ħafna. Meta l-gazzetti f'Malta jekk min issejjer żball, media houses, major media houses f'Malta, laqqas jistħu għax meta il-loġika ta' xejn mhux xejn tinżel fl-eruq ta' demmek. Mhux hekk jibda jgħaddi kollox. Dawn ma stħawx jiffirmaw f'tejm ta' assoċjazzjoni li ġew flimkien it-Times of Malta, il-Malta Today, l-Independent, il-Press tal-General Union, il-Media tal-Labour u l-Media tal-Partit Nazzjonalista, 6. Dawn ftehmu, kidbu ta' għamlu kontratt. Ftehmu flimkien, li dawn sa jaħdmu flimkien biex jaraw kif iġibu iktar flus minnant il-gvern, iktar flus mill-Unjoni Ewropea u mill-big businesses. Dak kollu li qed joħloq il-problemi, prattikament. Mela allura meta jien suppost inħares lejn dawn il-media houses u ngħid jien hawnhekk għandi il-pilastru demokratiku li suppost huwa autonomu mill-politiċi, autonomu mill-big businesses, ħalli li jien wieħed min-nies, lilna n-nies, jagħtuna l-verità u fil-waqt li huma jikkritikaw u joħolqu bilanċ tal-poter, balance of power, bejn il-gvern u ċ-ċittadin. Ħajkritikaw il-ċittadin, dawn poġġew ċiċċi beqqi bil-qiegħda mal-poter, bil-qiegħda man-negozju l-kbir. Inti taf Oldi li semmejt inti għax kon ħansaqsik xi ħaġa fuqha. Il-ġurnaliżmu suppost huwa il-fort pilar tad-demokrazija jgħidu, għax dejjem jgħidu li huwa hekk, però da kollu li qed tgħid inti. Anka l-fondi li jġibu l-media houses minn biljonarji bħal Soros Foundation u hekk biex jimponu ovvjament l-ideat tagħhom ta' daw in-nies li jmexxu minn wara l-kwinti. Fiex ħanaslu għax fis-sens inti n-nies jaħarsu mhux kulħadd joqgħod jirriċerka. In-nies normalment jiftaħ it-television jara u ħafna drabi jibelgħu dak li jaqraw. Issa meta semmejt inti kważi għandek il-media houses kollha ta' Malta inaqdu kollha flimkien daw, da mhux prattikament. Mhux komuniżmu qed jiġu. Għax da konna niftakar jien kienu jgħajru fi żmien minn tof li xandir huwa tal-Labour Party.
U sa ċertu punt ankallhom il-ġurnata, imma l-lum daw jisom qablu kollha flimkien li jridu għax jiena li jkollok il-media houses. Jiena qagħdulek iridu l-flus mant il-big business. Meta l-big business nafu x'jagħmel, jibna bla permessi, jieħu xi biċċa xatt minn x'imkien, da hekk qed iħallsek, ħadd ikkritikah. Imma inti semmejt kelma fil-bidu tal-mistoqsija tiegħek, l-ideal. Imma l-problema li għandna llum li ħafna istituzzjonijiet ibda mill-medja, partiti politiċi, Unjoni Ewropea bħala istituzzjoni, qegħdin jinsew l-ideali li għalihom ġew imwaqfin. U meta inti tċaqlaq il-goalpost titlaq mill-ideal tiegħek. Sewwa, il-bniedem jinsa li huwa bniedem u jagħmel lilu nnifsu Alla. Il-medja tinsa li suppost hija awtonoma u tispiċċa issir parti ħaġa waħda mill-establishment politiku. L-establishment politiku suppost jifhem li qed hemm biex iservi lin-nies u jispiċċa jservi iktar lilu nnifsu. U meta suppost aħna għandna demokrazija li suppost ħares il-moralità, suppost mibnija fuq il-moralità, nippruvaw noħolqu kultura ta' xejn mhu xejn biex neqirdu l-moralità ħanġibu fi xejn imbagħad id-demokrazija. U dak li qed jiġrilna qegħdin ninsew l-ideal. Ummel tawra kemm it-tieni raġun li jiena nkoqqetaw u ngħid irid niddefendi l-ħajja. Nafu kemm għandna teddida kontra l-ħajja. Irid niddefendi l-familja. Nafu x'teddida għandna kontra l-familja. Imma grazzi l din il-mistoqsija, nafu x'teddida għandna mill-libertà mill-espressjoni tal-kelma il għaliex anke l-espressjoni tal-ħsieb qed jiġi medded. Illum dawn il-ġurnali li suppost li jenna jippermettuna il-ħelsin tal-espressjoni tal-kelma. U li taħseb u tar opinjonijiet differenti. Illum da qegħdin jimpedixxu, da qegħdin joħolqu impediment, qegħdin they are obstructing. Qegħdin jalqunna. Ma jħallunix jimponu fuqna il-ħsib tagħhom u ma jħallux il-poplu tagħna jaħseb. Lil min iridu huma jiddemonizzaw, tifhimni? Il-min iridu huma jagħmluh jidher demonju. Sa ta' min kien kap ta' pajjiż Edwin Vassallo l-min iridu huma jiddemonizzaw. Lil min iridu huma jiddivinizzaw. Anke kieku ħażin. Jiddivinizzaw. Imbagħad inti tkellem dik ta' oraklu. Tkellem dak oraklu. Tkellem jew dak ta' tixkasu. Maċiex, għax hekk qalu, n-nistana jiena jien kandidat. U narfa r-responsabilità ta' kull ħaġa li ngħid u ta' kull ħaġa li nagħmel. Però jiena lin-nies ma rridhomx. U kont fuq stazzjonijiet oħra ta' televizjoni ngħidha. Ma rridhomx jemnuni. Jiena l-ewwel irridhom jaħsbu. Jien niddefendi għalhekk il-libertà tal-ħsieb. Irridu niddefendu l-libertà tal-ħsieb u ma nħallux il-min jaħseb minn flokna. Jaħseb għalina. Għax aħna bnedmin daqskemm aħna liberi. Aħna ftitilu. Aħna b'pajjiż uniku ta'. Niċċelebraw jum il-ħelsien. U kollox għandna doppju, niċċelebraw l-indipendenza. Kollox to imply. Kollox għal darbtajn. U tajjeb hekk. Jivi aħna suppost il-libertà tagħna insaħħuha. Libertà indipendenti. Ejja ngħidu saħħaħnija bil-ħelsien. Illum qegħdin nitilfuha. Min ġibinna l-indipendenza. U għedin nitilfuha min ġibinna l-ħelsien, imma llum aħna għadna poplu ħieles. Għadna aħna l-awtonomija tagħna bħala bnedmin. Il-ħseb tagħna għadu ħieles. Il-mod ta' kif nirraġunaw għadu liberu. Il-libertà tagħna għada ħielsa. Jiena rrid in-nies jaħsbu. Tajdu xiva jew tajdu li skont xina jgħid Edwin Vassallo, jien ma rrid il-ħadd min jaf dani, jien rrid il-kulħadd jisma' u jaħseb. Jekk itini raġun, imbagħad itini raġun. Jekk ma jtinix raġun ma ġara xejn. Ma dawk li ma naqblux nistgħu niddebattu. Għalhekk teżisti d-dinja, però f'dan il-pajjiż wasalna f'ċirkostanza assurda Malcolm. U għalhekk dejjem jiena nitlob li jkollna ħafna iktar free press f'dan il-pajjiż. Stampa ħielsa. Illa li ħafna mill-istampa li għandna, l-medja li għandna, ma għadix ħilsa. U spiċċajna ngħixu f'soċjetà fejn l-ideoloġija suppost Marxista għalaqniela l-bib.
imma llum għandna Marxizmu qar minn ta' meta kellna il-komuniżmu. Illum għandna dawn l-ideoloġiji tal-globalizzazzjoni, hija mindset ta' kif għandna min irid jaħkem is-soċjetà umana tagħna u allura mixjin u anke l-Unjoni Ewropea qiegħda taqa' vittma ta' dan il-fenomenu tal-globalizzazzjoni. Għandna l-ideoloġija tal-ġeneru li qegħdin naqgħu vittma tagħha. Għandna il-Green Deal, għandna dan il-pakkett tal-liġijiet ambjentali. Kollha unsourced li huma jibdew kollha minn raġuni valida. Imma kollha qegħdin jiġu użati biex jaħkmu fuq il-familji tagħna. Kollha qegħdin jiġu użati biex il-libertà tagħna jaħkmu fuqha. U dawn ma jippermettulekx taħseb differenti minnhom. Ma jippermettulekx ikollok idea differenti minnhom. U għalhekk nerġa' nirrepeti, l-ar ħaġa li qed jiġrilna f'dan il-pajjiż li qegħdin nitilfu l-libertà tagħna. Inti għamel żmien sew tista' tgħid numru ta' snin. Taħdem ma' Edifen Akadami, sewwa fil-gvern tiegħu. Jien niftakar x'jien ovvjament kont għadni daqsxejn iktar żgħir, però niftakar għalkemm għamel ġid kbir ukoll fil-fema tiegħi minn tof. Waħda mill-issues kienet li ma kienx hawn il-libertà li tista' titkellem u ħafna dal-affarijiet. Tara l-Partit Nazzjonalista tobi fer l-affarijiet kienu nbidlu. Volder in-nies bdew iktar jistgħu jitkellmu, kien hemm iktar ħsieb differenti u semmek kollox sew. Però kien Fen Akadami li daħħalna ġoliju. U jiena u naħseb ħafna oħrajn tista' tgħid blajnija li kważi da il-ġenna fid-dinja l-Ewropa. Inti taħseb dak iż-żmien li ovvjament kont taf sew il-Fen Akadami, dik l-Ewropa ta' dak iż-żmien hija l-Ewropa tal-lum. U kieku taħseb għadu attiv jew jista' jkun attiv. Jagħmel xi ħaġa fil-verità fi żmien kemm hemmhekk aħna inqelbet kollox ta' taħt fuq di. Ekku. Volderi ma nistgħux ngħidu. Ir-risposta tal-mistoqsija tiegħek hija fl-istess kliem li qed tistaqsini bija l-istess mistoqsija. Jiġifieri inti staqsejtni mistoqsija fl-istess mistoqsija tiegħek hemm ir-risposta tal-mistoqsija tiegħek. Il-verità, meta aħna konna qegħdin nitkellmu naħdmu biex nitlu fl-Unjoni Ewropea, kien hemm ġenwinità kbira. Iva, l-Unjoni Ewropea konna nħarsu lejha bħala dik l-istituzzjoni ta' pajjiżi li wara t-tieni gwerra dinija fiċċew li jissieħbu flimkien jagħmlu dak li kien l-European Common Market. Sawa, imbagħad kibret għal din l-Unjoni Ewropea, imma l-ideal kien biex ma nerġawx. Konna gwerra. Jerġa' jkollna gwerra oħra. Illa li il-fundaturi tal-Unjoni Ewropea, De Gasperi, dawn il-fundaturi kollha kienet għandhom f'moħħhom l-intina tal-mewt, tad-duħħan tal-gwerra u qatt ma rridu jerġgħu jaraw Ewropa titkisser bi gwerra oħra. Ma rridux jerġgħu jaraw tiranija oħra tieħu over u tkisser l-Unjoni Ewropea. U rridu li jiġu flimkien biex dik l-Unjoni Ewropea ma titkissirx dawk il-pajjiżi. Imma fi żmien Fen Akadami konna nitkellmu fuq il-kelma u għadni niftakara ħafna, kelma sabiħa kbira li dal-pajjiż qegħdin nitilfuha wkoll, sussidjarjetà. Fejn ifisser deċentralizzazzjoni. Ifisser li u għalhekk konna bdejna nitkellmu fuq il-konsilli lokali, kont għadni ġnejt fil-politika jien dak iż-żmien, u għadni nisma' l-Fen Akadami b'widnejja daqs li kieku kollhom, għax l-Unjoni Ewropea trid deċentralizzazzjoni li tfisser li l-poteri il-deċiżjonijiet li jaffettwaw in-nies jittieħdu l-aqreb lejn in-nies. Mela d-deċiżjonijiet li jaħtieġ jittieħdu fil-lokalitajiet għandhom jittieħdu minn nies minn konsilli lokali fil-lokalitajiet. Il-gvernijiet jieħdu d-deċiżjonijiet li huma l-aqreb għas-sovranità ta' dak il-pajjiż. Imma llum x'inhu jiġri? Qegħdin nitilfu l-ideal li tkellemna fuq fil-mistoqsija ta' qabel. Għax sa bil-kontra tisir. Illum qegħdin naqilbu kollox u għalhekk qetaw għax qegħdin naqilbu kollox. Jien mhux sa ngħid ma konniex ġenwin il-bieraħ, imma qegħdin nitilfu dik il-ġenwinità u rridu nerġgħu niddefendu l-ħajja, il-familja u l-libertà. U min suppost qed jitkellem bħalma qed nitkellem jien, itħalqu magħluq. Jien mhux suppost qetaw.
min suppost jemmen fil-bniedem etaw jitkellem bħalma qed nitkellem jien. Iż-żewġ partiti suppost qed jitkellmu bħalma qed nitkellem jien. Illa għaliex kieku il-Partit Laburista ta' żmien Mintoff, ma kieku l-Partit Laburista llum għadu jemmen bħalma kien jemmen fi żmien Mintoff fiż-żgħir, fil-ħaddiem, f'Malta l-ewwel qabel kollox, fin-newtralità, kieku m'għandniex id-bażwil li għandna llum f'dan il-pajjiż, m'għandniex il-keos soċjali morali li għandna llum f'dan il-pajjiż. Il-faqar konna qridnieh kif jgħidu ħafna anzjani iktar minna. Sewa ma kontx tara tal-laba jisselfu u jitkarbu barra illum tarhom taħt gvern Laburista. Kieku aħna tagħna l-Partit Nazzjonalista jemmen dak li kien jemmen fiħfen akadami, ix-xogħol, ġustizzja, libertà, kieku għadu nfassallu llum ma jeżistix, għax għandna min qed jitkellem kif suppost qed jitkellem. Illum mhumiex qegħdin jitkellmu fuq ix-xogħol, il-ġustizzja u l-libertà. Xogħol, ġustizzja u libertà titkellem fuq meta tkun tfisser. Li inti titkellem fuq il-vera problemi tan-nies, tal-pensjonanti ċempilli ftit wieħed qabel ma ġejt. Għal Edwin, qed nibża li l-pensjoni missa tibqa' tirrendi, mhux ma sserveħx, mhux se jibqa' jirċievi iktar pensjoni mill-istat. Ara x'biża dik. Mhux għandu l-pensjoni ma sserveħx minħabba l-olli tal-ħajja. Edwin, inti tiggarantili li l-gvern se jibqa' jtini l-pensjoni. Dik il-biża. Beżaqa Ministru di. Imma mela ftitilu Joseph Muscat kien jgħidilna aħna għandna bżonn il-barranin biex iħallsonna għall-pensjonijiet. Issa għandna Ministru tal-istess gvern. Tlajt Karwana, Ministru tal-Finanzi. Mhux se jservuna l-flus għall-pensjonijiet. Għajdli daw kien nies li ħadmu għall-pensjoni x'daqqa ta' ħarta dik. Għajdli xiġifieri xogħol, ġustizzja u libertà. Met inti għandek illum l-istampa taħqar u timponi. Għajdli xiġifieri inti met insib post m'intix ċentru xallugi u ssir ċentru xallugi bħal gvern Laburista biex tinsa l-prinċipji tiegħek. Ħa tipprova terbaħ u tgħid iva kosta kollox. Darba kont qed l-imġar u qed qalli Edwin m'għadekx magħna, le ħabib ta'. Għatlu min qed imexxi m'għadux nazzjonalist, għatlu qalli tgħidli xejn qed nifhmek. Marru triq tan-nofs, qedlu m'għandix bżonn nitkellem iktar, qed nitkellem kif jitkellmu n-nies, kif qed iħott ix-xogħol. Qalli huwa marru triq tan-nofs kif jismani, jgħid jien kont li qed ngħidlu hekk. Orrajt kemm ma jqosni nsemmih bismu. Għalli mara triq tan-nofs titilu. Kont ċimkien jew kont l-istu qed inkellemni għalli ma m'intix fuq il-biljett tagħna, m'intix taħt il-bandiera, qed tiddispjaċini, għatlu min se nkun qed nitkellem. Bħalma suppost din għalli tgħidli xejn Edwin, fimtek, għandek raġun. Fejn hi l-ġustizzja llum? Min qed jitkellem fuq il-ġustizzja? Nitkellmu fuq il-ġustizzja mħabba il-beħ tal-isptarijiet? Urrajt, sewwa, neħħi d-diskors li hemm fuq il-korruzzjoni. Iż-żewġ partiti jaqblu fuq kollox. Kien hemm wieħed qalli, imma mhux dejjem kellna min jaqbel fuq kollox, imma illum l-erq tal-ħażin f'dan il-pajjiż biex niġu għall-ideoloġija tal-ġeneru biex nuru li aħna woke, li aħna liberali. Isna m'hemmx triq oħra kif tgħix f'dan il-pajjiż. Laqqa saħallok titkellem. Isna m'hemmx triq oħra. Ma nirbħux politikament jekk ma nista' nkunu liberali. Safrattant, waħda mill-iktar mill-istatistika ġibt il-gazzetta tas-servejjien l-iktar nies li m'għandhomx fiduċja fil-partiti politiċi huma iż-żgħażagħ tagħna li suppost jiddejqu imma li l-libertà saret fisser libertinaġġ. Jiddejqu suppost aħna f'dan il-pajjiż għandna mhux 59% ta' nies li jgħidu tlifna l-fiduċja. Fl-Ewropa 59% il-fuq. Imma 32% ma jemnu fħadd. Fl-ibda wieħed minn dawn il-mexxejja. Imbagħad kellek għax jekk ma titkellem. Kellek x'imkien ieħor. Ejwa, 2 point mela respondents who think country is going in the wrong direction. Decreased by but 59%. Ara l-gazzetta kemm intelligenti. Il-2.9 kitbet, imma kellu jiġi 59%. Let's go. 59%. Il-manipolazzjoni tal-medju. But 59% still think the country has taken the wrong turn. 60% tal-poplu tagħna jemnu li dan il-pajjiż sejjer ħażin u safrattant għandna żewġ partiti politiċi iwadbu lil dan il-poplu iktar fil-fond. Jiġifieri l-Unjoni Ewropea li konna nitkellmu dwarha fi żmien Fen Akadami, kienet l-Unjoni Ewropea li konna nemmnu li hija sewwa. Id-deċiżjonijiet
is-sovranità tibqa' ħielsa. Id-deċiżjonijiet jibqgħu jittieħdu l-eqreb lejn in-nies. Imma llum l-Unjoni Ewropea sfortunatament b'din l-ideoloġija fenomenu ta' globalizzazzjoni qed toħnoq is-sovranità tal-pajjiżi membri biex tikber iktar l-istituzzjonalizzazzjoni tagħha. U dik bija nfisha għalhekk irridu nibagħtu MPs ma bżonn inkun jien, ma jimpurtax, ma nkunx jien. Imma għażiż poplu Malti. Ivvota MPs li kapaċi jagħmlu differenza fl-Unjoni Ewropea. Għaliex l-MPs tal-Labor u tan-Nazzjonalisti meta jitalgħu barra minn Malta, meta jitalgħu fl-Unjoni Ewropea, dawk huma parti minn establishment politiku wieħed. Il-vot lejn kandidati tal-MPs għall-MPs tal-Partit Laburista u tal-Partit Nazzjonista huwa vot għall-status quo fl-Unjoni Ewropea. Huwa vot għal iktar ideoloġija tal-ġeneru, huwa vot għal iktar tnaqqis tas-sovranità ta' kull pajjiż. Huwa vot għal iktar globalizzazzjoni. Huwa vot għal inqas libertà tiegħek. Huwa vot għal iktar korruzzjoni fil-pajjiż għax se jkollna iktar ideoloġija tax-xejn mhu xejn. Huwa vot għal inqas moralità u fejn hemm inqas moralità m'għandekx iktar sens ta' ġustizzja. Huwa vot għall-status quo. Huwa vot għal iktar taxxi minħabba il-carbon tax, minħabba l-Green Deal. Kollha raġunijiet tajba, imma qegħdin jiġu dejjem biex joħolqu dik lejt tal-azzar. Dan il-poter totalitarju li lilek irid jifgak, li lilek b'xi mod irid iwaslek lejn il-cashless society, li lilek irid iwaslek b'xi mod lejn id-digital identity, li lilek irid iwaslek b'xi mod biex jikkontrollalek ħajtek minn x'in tibda Sminx ħint fil-ħodu sax ħint torqod fil-għaxija waqt li tkun ried. Darba qalu għax Edwin Vassallo. Irrid jidħol fil-Kamra tas-Sodda. Llum l-istat dieħed fil-Kamra tas-Sodda. Daħal. Illum il-ġurnalisti li għajru li dieħlin fil-Kmamar tas-Sodda. Mela Edwin Vassallo. Illum jajruni għax xawka fajnhom. Imma jajruni għax ma jridux min jinstama bħali. U dan li jimlini bil-kuraġġ għax qed nitkellem għal dak kollu li qed joħloq dbatija għal-familji tagħna, għaż-żgħażagħ tagħna, għat-tfal tagħna, iva jien favur Unjoni Ewropea. Jien favur Unjoni Ewropea il-bot miċ-ċentralizzazzjoni u nerġgħu mmorru għad-deċentralizzazzjoni. Jien favur Unjoni Ewropea li ma tibqax taħkem is-sovranità ta' kull pajjiż. Jien favur Unjoni Ewropea li tiddefendi l-libertà ta' kull wieħed u waħda minna. Imma li ma ġelniex bħalma qed jiġri f'dan il-pajjiż anke jekk niġu għat-triti tad-WHO jekk Alla ħarsqat jerġa' jkollna pandemija, is-sovranità ta' dan il-pajjiż nitilfuha biex entità oħra WHO tispiċċa tikmanda fuq is-sovranità tagħna. Għajduli, smajtu xi ħaġa mill-Partit Laburista jew il-Partit Nazzjonalista x'in il-pożizzjoni ta' Malta fuq din l-issue sempliċi waħda. Sempliċi, x'sa jiġri? Għaliex kulħadd fuq their real issues għandna silenzju assolut. Ma nafu x'għada x'sa jkun. Din hija l-ħakma li rridu nitbedu minnha. Jien fuq dan ġejt, għalhekk ġejt ngħidilkom jien min issa nitkellem biex ngħid iva nipprova ninoġob ħalli nirbaħ il-voti akkosta kollox, jien ġejt biex niskomodakom. Jien ġejt biex ngħidilkom hawn iswed hawn abjad. Jien ġejt biex ngħidilkom hawn ħażin hawn tajjeb. Jien ma ġejt biex nitkellem kontra dak u kontra liħor, m'għandix għaliex nagħmel kampanja elettorali negattiva, pożittiva, ma l-verità tibqa' verità. U jien ġejt biex nitkellem il-verità ma biex nagħmlilkom kuraġġ u tama. Kuraġġ, Malcolm, għax dak li spiċċa f'dan il-pajjiż, il-kuraġġ. Ma baqgħanniex kuraġġ. Għalhekk għandna abbandun, għandna indifferenza. Ma baqgħanniex tama li għandna bżonn huwa kuraġġ u tama. Jien dak li ġejt biex nitkellem, mhux Edwin Vassallo nsew, tivvotawlux, ma fijax qed ngħidilkom minn issa. Imma I stand for something, jien naf min jien naf fiex nemmen. Jien nemmen fik, jien nemmen fil-libertà tiegħek, fid-dritt fil-valur tal-ħajta, ta' ħajtek, tal-ħajjet in-nepotijiet tiegħek ta' wliedek, ta' ħajjet dik it-tarbija fil-ġuf.
jekk niġu nitmelħu, jekk niġu naqgħu nqumu minn dik it-tarbija fil-ġuf li maħniex naraw. Kemm għada pitada sa jkollna stat jiġi jitnellaħ minnek ma jimpurtax minnek li jara. Tiġa qed jiġri inta. Għada ħajaraw l-anzjani żejda. Dawn huma liġijiet tiġa għandna Ministru tas-Saħħa li qal li nibdew nitkellmu fuq il-mewt assistita. Sewa ejja u kollha dawn huma kollha liġijiet li għaddu fisem il-ġustizzja soċjali. Ikun fihom il-qares u nimlewhom tilja zokkor. Sewa biex jidru ħelwin. Ikunu ħelwin iktar mill-figolli li għadna kemm kilna tal-għid fidilu. Danu ħabib, danu għażis poplu Malti. Jien ma ġejġ, min ma jridx, min ma jaqbilx miegħi, ma nteħx tort, ma jaqbilx ma ġara xejn. Immaħsbu, ħalli ġellu għal mienu, iż-żewġ partiti. Imorru lura l-ideal tagħhom. Il-Labor imur lura l-ideal taż-żgħir, tal-ħaddiem, ta' Malta l-ewwel qabel kollox tan-newtralità li qegħdin ngħeddu li nitilfu għax immorru mbagħad imbaxxu rasna. Jien kont nemmen u għaddi nemmen f'Unjoni Ewropea li mmur u nitkellem bħalma qed nitkellem hawn. Li mmur u nitkellem bħalma kont nitkellem fil-Parlament. Din moralment ħażina, mela din il-liġi soċjalment ħażina, mela din il-liġi mhux se taħloq ġid, mela din il-liġi se twaġġa n-nies, mela jien kontra tagħha. Tgħidu x'tgħidu tista' tkun Malta kollha favorija u jista' jkun Malta kollha kontra Edwin Vassallo, jien nemmen li hija ħażina n-nies u nibqa' nivvota ħażin. Hekk iridu mmorru nitkellmu, mhux imbaxxu rasna, mhux immorru nkunu l-laqiżmu l-ipokrizija, jien ma nistax għalihom. Mela, issemma ħafna il-moralità, il-valuri u s-soċjetà problema enormi li hawn f'Malta qegħdin tista' tgħid fuq quddiem nett. U l-Ewropa wkoll hemm problema kbira li mhux ikollhom tfal in-nies. L-ewwel diri għandna problema enormi fid-demografija. Hija ovvjament li l-partiti mhux jitkellmu fuq di għalija hija skandlu kbir għax inti pajjiżek ma jibqax jagħmel tfal. Eventwalment ħajispiċċa, speċjalment meta jkollok pajjiż forsi jkollna 3000 tfal aħna u jġibu 40,000 barrani kull sena f'oldi da prattikament il-pajjiż ħajispiċċa malajr. Il-moralità u l-valuri jidħlu wkoll f'da għax donnu ġi kulħadd irid jgħix il-ħajja kif irid u kif jogħġbu li sa ċertu punt huwa tajjeb ukoll għax l-individu għandu jagħżel. Però l-idea li kessirna l-familja milli jkollok it-tfal b'żewġ titfal jew forsi tlieta qed tħalli effett kbir għax da qed narawh. Għall-pensjonijiet diġà qalulna aħsbu intom għax jaf ma jkunx hawn. Wara li jennaħalsu 40 sena bolol. Kun inġust miegħi. Għax dan nixtieq programm fuq sefu. Nagħmlu ieħor il-qudiem. Melki, il-ħuta minn rasa tinten. Il-ħuta minn rasa tinten. Aħna llum qegħdin inħallsu għall-politika tal-aħħar 10 snin. Mela, bdejna bil-politika tax-xejn mhu xejn, bdejna bil-politika ta' end justifies the means, bdejna bil-politika tal-libertà saret fisser libertinaġġ, bdejna politika li provajna nibdew nilliberalizzaw kollox, kellna l-ikbar rivoluzzjoni sesswali f'dan il-pajjiż. You can go as you please. Jiġi sajf issa u nibdew naraw fil-belt Valletta tagħna nies għaddejjin bil-malji tal-hawn. Fl-ebda pajjiż kapitali oħra fl-Ewropa għal biex tara kemm aħna avvanzati f'dan il-pajjiż. Tista' toħroġ erwien u ma jgħidlek ħadd xejn. Sewwa f'Malta imbijaw lil Malta, għajdlu lill-Ministru tat-Turiżmu biex jiġu żgħażagħ għax kif jekk tara TikTok jew inkella l-Facebook tal-barranin meta jiftaħru fuq pajjiżna, Malta everything goes. Malta Party Island. Malta fejn id-droga ssib tixtrija, Malta fejn tista' tagħmel sess bla rażan, Malta fejn il-prostituzzjoni no problem, Malta fejn ix-xorb huwa irħas minn kull imkien, Malta fejn tista' torqod filgħodu u tgħix bil-lejl. U kollox jiġri x'jiġri. Għaskapitu tar-residenti li mbagħad jgħixu il-belt, il-belt. Min tal-barka biex il-belt issir dik li jillum, min tal-barka. Min tal-barka biex ipprostituzzajna u ġibna l-belt il-qaħba ta' dan il-pajjiż. Min tal-barka bis-serba tiem ilu kważi kien hemm striptease. Min tal-barka. Il-ħuta mhux mir-ras, aħna ġibna il-pulizija llum jekk tara l-ħażin fuq in-naħa tal-lemin titħares fuq in-naħa tax-xelluk.
Min tal-barka biex aħna l-ġustizzja tagħna ġibnija ma tarax. Aħna mhux biddilna l-uniformi tal-pulizija, aħna znaturajna lill-pulizija, kellem il-pulizija li kieku mhux għaliex qegħdin għall-paga, ħafna minnhom demoralizzati. Demoralizzati għax ma jistgħux jagħmlu xogħolhom. Aħna demoralizzajna l dan il-pajjiż. Iddemoralizzajna biex xejn mhu xejn. Aħna mid-demoralizzajna ifisser id-dizumanizzajna. Id-dizumanizzajna jfisser ġibneħ mhux iktar pajjiż ta' fejn jgħixu n-nies. Ġibneħ pajjiż fejn dan il-pajjiż ma baqax ħiel ta' xinu tajjeb. Ma baqax ħiel ta' ġustizzja. Uħħad ma jiftaħ ħalqu. Ella lix kulħadd jibża li jekk min tista' tkun liberali ma tirbaħx il-vot, ma tilbaħx il-popolarità biex inti tmexxi. U allura l-ħuta tintemm ir-rasa, il-familja kissirnija. U jien dejjem għattu għadni nemmen li trid jasal żmien fejn ikonna gvern li fil-budget jagħti każ biex ikonna pro-family budget, li jkollna miżuri, viżjoni politika, ekonomika. Jien naf x'għandha tkun viżjoni ekonomika li l-ebda partit muqet isemmi l-oppożizzjoni laqas il-gvern. Viżjoni biex inqajmu l-familja fuq tagħha. Kif nistgħu niġġieldu biex nerġgħu nieħdu rajna fidajna bħala pajjiż meta qegħdin nitilfu l-identità tagħna, il-lingwa tagħna. Il-birth rate nieżel l-isfel, jien tkellemt magħha ma' koppja barranija ta' koppja barranija f'Malta, il-mara Ungeriża, ir-raġel mis-Serbja, ikollhom it-tfal jitwieldu f'Malta u inkwetati li f'Malta għandna l-inqas maternity leave mill-Ewropa kollha u dawn jinkwetaw mhux għax għandhom l-inqas maternity leave. Għaliex f'Malta għandna birth rate li hija nies, issa jekk tneħħi mill-birth rate li għandna li tiġajja l-inqas fl-Ewropa. Ara kemm għandna xiex ninkwetaw. Jiġifieri rata ta' kemm għandna twelid. Jekk tneħħi kemm qegħdin jitwieldu tfal tal-barranin f'Malta, jekk tieħu biss it-tfal tal-Maltin biss, jerġa' jkollna birth rate inqas milli għandna. Sewa mela bit-tfal tal-barranin jitwieldu f'Malta tiġi għandna kriżi. Kieku kellna nikkalkulaw it-tfal li jitwieldu f'Malta mill-Maltin, mill-koppji Maltin, il-kriżi tikber. X'popolazzjoni se jkollna minn hawn 30 sena oħra? Malcolm, il-moralità. Is-suq u d-demokrazija waħedhom ma jsalvawx il-libertà. Hija il-libertà li ssalva is-suq u d-demokrazija. Femm ma kienx hemm libertà, mullura lejn il-komuniżmu. Femm ma kienx hemm libertà, ma kienx hemm suq ħieles u lanqas demokrazija. Mela aħna għandna bżonn il-libertà. Il-sisien tal-libertà imma biex ikollok libertà mhux libertinaġġ, għax libertà ma tfissirx tagħmel li trid, libertà tfisser responsabilità. Libertà tfisser responsabilità. Jien jekk fdajtek u tajtek il-libertà, għabbejtek b'responsabilità. Il-libertà li tfisser responsabilità hija dik li lienna issaħħaħilna li tagħmilna nazzjon. Femm hemmx moralità, laqqas il-bniedem jispiċċa bniedem, juża bniedem ieħor u jarmeħ fi x'ħin irid. Femm hemmx moralità laqqas fuq il-post tax-xogħol, x'għandek? Nies jużaw in-nies għaskapitu tal-profitti. Profit at all cost. F'dinja fejn Alla isir il-flus isiru Alla, allura int m'għandekx moralità, x'għandek moralità waħda, il-flus. F'dik il-moralità il-bniedem jiġi ma jiswa xejn, għax il-flus jiġu jiswaw kollox. Dak hu l-istat li qegħdin ngħixu fih. Mhux jien suppost qed nitkellem hekk. Suppost qegħdin jitkellmu hekk il-politiċi responsabbli li għandna fil-Parlament li jekk jismawni nitkellem hekk jitħqu bija. Jien kont inkun il-Parlament u kont ngħidilhom aħna mhux riġenerazzjoni ekonomika għandna bżonn. Riġenerazzjoni morali u kienu jitħqu bija. U meta darba kellna Danilu, meta darba kellna il-kriżi ekonomika finanzjarja, meta kellna pajjiżi bdew ifallu.
Niftakarni ngħid il-Gonzi dak iż-żmien. Il-kriżi qabel ma għandna kriżi finanzjarja l-ewwel ħaġa kellna kriżi morali. U niftakar nisma' meta kien tala President tal-Amerika Trump. Le, mhux Obama. Fid-diskors, grazzi, fid-diskors tiegħu tal-inaugurazzjoni tiegħu ta' President kien tkellem rigward greed u l-egoizmu, ir-rejba u l-egoizmu li kienu ġabu, issa mhux qed nfassal loqgħet jgħidha di, għax hekk ngħid jien jidħu bija, ma ġara xejn. Ma kien qala Obama fl-inauguration speech tiegħu ta' President li r-rejba u l-egoizmu kienu ġabu r-rovina tal-falliment ekonomiku. U jien m'għandix oppożizzjoni f'dil kampanja elettorali, jistgħu jitkellmu kontra tiegħi. Il-Labor mhuwiex l-oppożizzjoni għalija, il-Partit Nazzjonista mhuwiex l-oppożizzjoni għalija. L-oppożizzjoni għalija f'dil kampanja elettorali u din hija kważi l-ewwel intervista f'din il-kampanja elettorali. Huwa l-egoizmu, l-indifferenza u l-individualizmu. Dawk huma it-tlet xjatin li rridu niġġieldu. Dawk huma għax dawk huma l-erq tal-ħażin li qed jirkibna, dawk huma l-erq tal-immoralità li aħna għandna, l-egoizmu, l-indifferenza li ma jimpurtanix u l-individualizmu. Għalhekk jiena dejjem proponejt is-solidarjetà, loġika ta' solidarjetà, loġika ta' fejn nitkellem fuq aħna u mhux fuq il-jien, ta' kif aħna noħolqu soċjetà li jimporta minna, aħna rridu janka jien inħoss is-sens ta' responsabilità dak li ngħid u dak li nagħmel, rrid ikun utli tajjeb li nibni soċjetà, mhux inħotta, nibni soċjetà, mhux inkissirha, ma biex nibni soċjetà l-ewwel irid insaħħaħ id-dinjità tal-persuna umana. Insaħħaħ il-familja u nsaħħaħ il-libertà. Ejja nitkellmu fuq dawn it-tlet valuri. U nibnu viżjoni politika fuqhom, imma biex tibni viżjoni politika, ekonomika, finanzjarja, ambjentali u soċjali, l-ewwel ikollok il-valuri. Jekk m'għandekx il-sisien tal-valuri, int laqas jista' jkollok viżjoni ekonomika u politika sostenibbli. Femm m'hemmx valuri m'hemmx sostenibilità u nistgħu nibqgħu infittxu u jista' jkollna ekonomisti li jagħmlulna u jiktbulna trattati u sistemi ekonomiċi imma ma jinżlux fil-qalb tan-nies. Aħna mhux il-but tan-nies rridu nfittxu li nimlew, il-qalb tan-nies. Aħna żvojtajna l-qalb tan-nies u tajniela qalba. Għalhekk għandna bżonn nittama, aħna żvojtajna moħħ in-nies. Għalhekk għandna bżonn il-kuraġġ għax kull maw bħalissa hija biża u inċertezza. Inti tkellimt l-ewwel ukoll ftit daqsxejn fuq il-Green Deal. In-nies ħafna minnhom fil-verità qas jafu x'inhu dal-Green Deal, daw ovvjament kienu ffirmaw fi żmien Joseph Muscat anke Trattat ta' Pariġi, volli dik parti minnha konna diġà ffirmajna, però l-Ewropa issa donna trid li sa 2030 ħafna affarijiet jinbidlu. 2030 maħniex ngħidu seklu ieħor, 6 snin volli ħafna min-nies ħajlaqtu għadi. Fosthom irid ikun hemm standard ġdid fil-bini, riedu jaqtaw il-pestiċidi ħarġu jipprotestaw il-bdiewa għax hemmhekk taraw koll l-ipokrisija tal-ju mela l-bdiewa tal-Ewropa taqtalhom il-pestiċidi. Imma mbagħad iġibu l-ikel minn barra l-Ewropa bl-istess pestiċidi u ovvjament il-bidwi tal-Ewropa ma jistax jikkompeti, foldri fuq dik għandhom raġun. Foldri kif semmejt inti l-iskop ikun tajjeb għax da ħadd ma jixtieq joqgħod jikoll l-ikel bil-pestiċidi, imma ma jagħmilx sens li ma tħallinix inbih u inti għax barra mill-Ewropa tbieħħom bat li jenna hawnhekk ġol Ewropa. In-nies, kif inti jekk tkun elett? Tarrafhom b'daw l-affarijiet u jekk hemm bżonn ukoll ġewwa l-Ewropa tivvota kontra biex in-nies ikollhom nifs. Għax illum biex tixxi appartament 300,000. Diġà impossibbli għal ħafna nies aħseb u wara ħanibqgħu nitfgħu iktar piżijiet fuq in-nies. Ħanejdlek kemm inbidlet l-Ewropa minn meta tħallna l-ġurnata tal-lum. Jien niftakarni segretarju parlamentari għal self-employed u sidin tan-negozji żgħar. Meta kont jien u konna naħdmu mal-Unjoni Ewropea, l-Unjoni Ewropea kienet tagħtina guidelines.
Ara kemm kienet għada b'saħħitha l-idea tad-deċentralizzazzjoni u Żgur, sussidjarjetà. U fost dawn il-guidelines kien hemm miktub. Guideline minnhom kien biex il-gvern u kienet il-kompitu responsabilità tiegħi li nara li across the government tul il-gvern. Ikun hemm eżerċizzju illum għadu forsi jista' jsir ta' ma jkun qed isir b'mod burokratiku biss. L-impatt tal-liġijiet kif sa joħno jew sa jinfluenza jew sa jħalli effett, l-aħjar kelma jħalli effett fuq in-negozji żgħar. Dik kien il-kompitu tiegħi. Li nara li di dis-sistema kienet taħdem. Liġi qabel ma titla' anke qudiem il-kabinett kienet titgħaddi minn eżerċizzju li fih naraw l-impatt tagħha din il-leġiżlazzjoni jew din il-proposta tal-liġi x'impatt se jħalli fuq is-sidin tan-negozji żgħar. Issa dan l-eżerċizzju tista' tagħmlu comprehension exercise biex tkun għamiltu. U tista' tagħmlu għax il-mentalità il-moħħ tiegħek ikun biex inti vera ma tabbejx il-piżijiet liż-żgħir. U dak li qed jiġri llum l-istess Unjoni Ewropea dak li kienet tagħmlu sa 15-il sen ilu insietu llum. U jiena dejjem meta bdejt nara dawk l-eluf ta' bdiewa jipprotestaw kienet kważi gwerra ċivili fl-Unjoni Ewropea. Sawa gwerra ċivili b'dawk il-bdiewa kollha jipprotestaw. Min jaf li ma sagrifiċċji għaddew minnhom, telqu l-familji tagħhom, min jaf, min issawwat. All right. Imma lura din l-Unjoni Ewropea illum qabel ma tibda tippjana l-leġiżlazzjoni ma tagħmilx x'inhu l-impatt ta' kull pajjiż u iva, kieku jien irid nerġa' nitkellem fuq x'inhu l-impatt. Tid-deċiżjoni qabel ma tagħmilha. Il-prezz tagħha min se jħallas għalija? Il-prezz ta' dan il-Green Deal fuq il-bdiewa x'sa jkun ifisser? Farm to fork, x'sa tfisser? It-tnaqqas tal-pestiċidi, x'sa jfisser? Jew ħadd ħares l-naħa waħda biss. In real terms, lill-familja kif sa nolqtuha? Jekk aħna l-carbon tax, it-taxxa li suppost is-Savapol li jidħol il-Freeport ikollu jħallas. Imma it-taxxa li met inti sa tiġi biex tibni dar ġdida jew dik dar qadima f'numru ta' snin tittaħol għal review biex tara l-enerġija tiegħek kif Italja. Kollha skop nobli, skop tajjeb, skop li hemm bżonn jibqa' hemm. Imma il-familja tagħna, il-familja fl-Unjoni Ewropea, il-familja f'Malta, se nibqgħu nabbuha b'dawn il-piżijiet, se nibqgħu inżidula. Ġifieri aħna għandna li tal-ħajja, ħafna mis-sors, mill-oriġini, mill-kawża ta' ħafna mill-ispejjeż tal-għolli tal-ħajja ġejjin mill-liġijiet li suppost huma l-kawża ġusta. Imma fl-aħħar mill-aħħar qegħdin joħonqu il-libertà għaliex in-noqqas ta' fondi, in-noqqas ta' libertà finanzjarja iġġib libertà fiżika. Inti staqsajtni l-mistoqsija l-ewwel, illum iż-żgħażagħ tagħna. Qegħdin jaħarbu minn pajjiżna, jistgħu jgħidu li huma pajjiżna, mekk iridu jrabbu familja. Illum wara li jixtru dar, iridu jibqgħu jaħdmu flimkien, Alla ħares jinfirdu. Għax jekk jinfirdu ħajjiftaqru. U rridu nsaħħu l-familja għax fejn ma nsaħħux il-familja se jikber il-faqar. Sentenza li rrid naqsam miegħek li għada ċara f'moħħi meta kont chairman tas-Social Affairs Committee. Kelliema li kienu ġew jitkellmu qudiemna u kienu lecturers mill-università. Jekk tridu tiġġieldu l-faqar, saħħu l-familja. Kont ngħidha fil-Parlament u l-parlamentari sħabu jitħqu bija. Għax il-familja m'għadhom ħadd jimportah minnha. M'għadix il-catchword, m'għadix il-buzzword. Il-liberalizmu sar il-buzzword li minn għalihom se jrebbuhom il-voti. Imma aħna rridu ngħinu lill-familja u għalhekk jiena l-bieraħ fil-press conference li għamilt. Qed meta ngħid aħna rridu ngħinu lill-familja, niddefendu l-familja hija l-middle class tagħna. Il-middle class u l-inqas. Ma rridx niddefendi l dawk li tiġa qegħdin jaqlawha tajjeb, dawk m'għandhom bżonn il-lebġu passallhom, dawk qegħdin jaqlawha tajjeb, dak hemm baqra ħamra u baqra blu, meta jkun hemm baqra ħamra jaħilbu il-baqra l-ħamra, meta jkun hemm baqra blu jaħilbu l-baqra l-blu. Dik dawk jgħaddu. Imma l-familja dawn iż-żgħażagħ li m'għandhomx dik il-libertà finanzjarja biex irabbu lil uliedhom. Dak huwa jasar ġdid, dik ħakma ġdida, dik noqqas ta' libertà. Żgħażagħ neħħejnielhom il-libertà finanzjarja allura l-libertà fiżika li jista' jkollhom l-ulied, li jista' jkollhom familja, li jistgħu jixtru fejn jgħixu.
Qatt ma kellna dan il-faqar ta' f'dan il-pajjiż. Jiġifieri aħna fl-iżmien l-antik dejjem anka b'raġel paga waħda kien ikun kapaċi jixtri dar. Dar kien ikollha biċċa ġnien, kien ikollha biċċa kamra fejn ikollu għalmenu hekk kienu l-musta, ikollu ftit tiġeġ jew fenek u kien ikollhom biex jistgħu jgħixu. U l-mara trabbi seba' tfal, u l-mara trabbi tfal. Tieħu ħseb it-tfal, trabbi kelma kera. Imma tieħu ħseb tindokra lill-ulieda. L-om, illum dan id-diskors kollu ta' emanċipazzjoni spiċċajn iżjed qegħdin inkissru l-bniedem naħonqu l-familja u qegħdin inġibu fix-xejn il-familja. U għalhekk il-problema tagħna aħna b'Malta m'għandniex biss problema demografika, problema tal-eżistenza tal-familja. Ara li ma moralità qegħdin ngħixu fija ta' u l-ħuta Malcolm, il-ħuta tibda tintemm mir-rasa. Il-problema lil politiċi tagħna mhumiex ipoġġu jdejhom fejn għandna l-oġieħ. L-oġieħ qed jibda fil-familja. Narġa' ngħidlek iż-żewġ statistiċi li għalija kienu ta' twerwejr, imma jinti smajt xi dikjarazzjoni min-naħa tal-Ministru tal-Edukazzjoni. Jiena mort u għamilt press conference mal-Partit Popolari, illum jiena indipendenti waħdi, ma għamilna press conference. Sawa għaliex qudiem il-Ministeru tal-Edukazzjoni. Iż-żgħażagħ tagħna għaliex l-iktar imdejqin fl-Unjoni Ewropea. It-tfal tagħna għaliex għandna din it-tip ta' bullying. U min jaf mill-liema esperjenza għaddejjin minna issa għal daqstant l-għalliema tagħna. Min jaf? Għax inti biex tieħu ħsieb klassi tfal b'dik it-tip ta' violenza l-bambin jaf mill-liema sagrifiċċju għaddejjin l-għalliema tagħna. Dawn huma ta' qed ngħidlek allura kif il-familja bir-raġun kollu l-bieraħ meta qed nispjega, mhux il-bieraħ, sorry, is-sibt li għadda bist il-ġurnata. Is-sibt li għadda meta kont qed nitkellem mal-ġurnalisti qed ngħidilhom x'nifhem meta qed ngħid familja, il-middle class dik l-om li mhux bil-forsija li tista' tkun single parent, dik l-om li hija single mother, jista' jkun il-missier, kif ħan jieħdu ħsiebhom? Iż-żgħażagħ li jridu irrabbu familja ma jistawx li qegħdin jinkwetaw, in-nannu u n-nanna li jridu jgħinu l-tfal l-nepotiet tagħhom ma jistawx, in-nannu u n-nanna l-anzjani li jixtiequ li għandhom is-sigurtà tal-pensjoni llum qegħdin jibżaw, il-ġenituri tagħna se jekk huma flimkien separati li għandhom it-tfal żgħar jew fl-edukazzjoni terzjarja jew inkella fl-università. Fejn huma? Fejn kif ħanajnuhom? Il-dawn in-nies issejba veru. Il-gvern ġej għall-elezzjoni u jagħmel iċ-ċekkijiet. Alright, drajnija. Kull għajnuna tiswa l-flus, kull għajnuna hija tajba. Immorru ngħidu wara Malta kulħadd qed tmur il-belt u mimlijin u restoranti, ma taf kemm għandek daqstant ieħor nies li xtaqgħu joħorġu u ma ħarġux. Kemm jgħalqu jerġgħu jiftħu. Is-siġġijiet li jintlew fir-restorants tagħna dawk huma farka ta' mill-popolazzjoni li aħna għandna f'dal pajjiż, taf kemm hemm min jixtieq jiekol u ma jiekolx, taf kemm hemm min qed jgħix familji fil-garaxxijiet meta suppost qegħdin jgħixu f'dar, taf kemm hemm nies lillum għax separati jew ħaġa jew oħra għandhom diffikultà kif se jgħixu, taf kif żdiet il-faqar. Aħna fuq il-Newsweek ftit ilu kien hemm li l-Franġiskani kellhom madwar 3000 ikla. Tan-nies li ma jaffordawx. Mistub kitchen tagħhom. Ftit ilu Fader Hilli Taljaferro jitkellem u jgħid qatt ma rajt il-faqar laqas kważi fit-tieni gwerra li hawn illum. Da qed nikkwotahom ta' għalhekk qed nitkellem il-verità, jien qed nikkwota fatti li qalhom ħadd ieħor. Min jekk xi ħadd dak li qed nitkellem fuq u jrid imirini u jgħid li mhux veru. Jgħid li mhux veru u jekk nifhem li qed nikdeb, jien nitlob skuża, pubblikament nitlob skuża, ma dak kollu li qed ngħid jien huwa statistikament ipprovat huma fatti. Il-familja maħniex nagħtu kasa, iva u jien qed nieħu r-responsabbiltà kollha biex nitkellem fisem il-familja għax bħalma qed jiġri. U l-keos soċjali, morali, ambjentali li għandna f'Malta għandna fl-bliet għax aħna kien hawn min rid li Malta tkun belt kosmopolitana. Mela aħna llum qegħdin inġorru l-piżijiet li jġorru bliet kosmopolitani across Europe, madwar l-Ewropa. Xi oħra li ovvjament xiftet jew dejjem tinqala hija dik tal-kaċċa.
Għaw minn ma jridx kaxxa assolutament, għattaw minn ma jridx fil-rebbija biss, inti fejjiet fuqha. Jiena kont għadni u nibqa nemmen li l-kaċċatur u n-nassab għandu dritt tad-delizzju tiegħu. Hemm il-liġijiet li wieħed irid iħares u taħt il-kappa tal-liġijiet wieħed irid jimxi. Per laqqas nużaw il-liġijiet biex inġennu n-nies. Jiġifieri jiena l-arrejt il-libertinaġġ fil-kaċċa li nispiċċaw naraw il-qtejl ta' anka safar protetti dak huwa legali u l-legalità tkun hemm. Imma lanqas illum il-ġurnata għandna anzjani u nisma' min ikellemni li kważi qegħdin inġennuhom illa għaliex id-delizzju qegħdin inkisruhom. Ejjew nibżgħu għan-nistana, ejjew nibżgħu għal xulxejn. Id-delizzju huwa delizzju. U min għandu dritt li jgħid isma' jiena rrid insalva dal-asfur għandu dritt għalhekk ukoll ma jew insibu l-bilanċ. Malta qegħdin nitilfu kull sens Il-bilanċ ma nafux kif kapaċi nsibu bilanċ. L-unika ħaġa li qegħdin insibu refuġju fija hija jekk Edwin ma jaqbilx ma' Melkim nipprova nikkanċella l-Edwin. Lil Melkim, u jekk Melkim ma jaqbilx Medwin nipprova jikkanċella lil-Edwin. Dak mhux is-soluzzjoni. Is-soluzzjoni hija kif ngħixu flimkien taħt ordni legali li tagħmel sens u li kapaċi nosservaw. L-aħħar domanda, kif semmejna daqsxejn l-ewwel, nafu meta kien hawn il-COVID ivvintaw speċi il-pass li jrid ikollok pass biex tidħol ġo restorant biex forsi tmur għax-xogħol volderi anke hemmhekk wieħed għandu għax jinkwieta fuq il-libertà. Però dan issa jridu jmorru oltre minn hekk dak kien qisu l-stepping stone li jibdewha u mbagħad anke bdejna nisimgħu fuq affarijiet oħra, eżempju jridu ineħħu l-flus biex il-flus jibda jkun lek bil-fors fuq il-mobile jew tiġi cashless, però da iġor periklu kbir miegħu. Għax da jekk jaqbad il-gvern jgħid isma' għall-argument. Min ħaj jitkellem b'ċertu mod da teddida għas-soċjetà tagħna u jaqbad jekk jitfilek l-aċċess għall mobile il-flus kollha li għandek bye u miljun ħaġa oħra. Inti jekk tkun elett għax l-Ewropa qed tippuxxi għal dawn l-affarijiet. Taqbel ma daw jew le? Le, jiena kontra kull poteri eċċessivi li jistgħu jingħataw lill-Istat. L-Istat jien ma rridux jikber iktar milli għandu jkun li jispiċċa joħnoq il-libertà tal-persuna. Ma nistgħux bl-iskuża tal-ġustizzja soċjali nagħmlu stat li jikkmandana minn filgħodu sa filgħaxija għax il-poteri żejda li nagħtu lill-Istat ma noħduhom qatt lura. L-Istat iridu hemm biex ikun regolatur. Ma mhux biex ikun ħakkiem. L-Istat irridu hemm biex ikun facilitator, imma mhux biex ikun missier. L-Istat irridu ikun hemm biex jieħu ħsieb jiddefendina, ma mhux biex joħnoqna, illa għaliex jekk ħajibqgħu noħolqu dak li qed jiġri fl-Unjoni Ewropea u qed jiġri fid-dinja fejn nippruvaw nigglobalizzaw. Qegħdin nitilfu l-identità tagħna, qegħdin nitilfu l-awtonomija tagħna, qegħdin nitilfu l-indipendenza tagħna. Il-bniedem, meta jiena ngħid nemmen fid-dinjità tal-bniedem, jien nemmen fil-libertà tal-bniedem, nemmen li l-bniedem għandu jibqa' ħieles. Ħantik eżempju Melkim. Ftit ilu kellna każ fejn għal xi 20 minuta l-internet maru xekk. Mala ġizija waqfet kważi. U allura waqfet mat. Il-Facebook kien korreġini sawa. Il-Facebook kien għalaq, l-Instagram kien għalaq, l-WhatsApp u għalla ħares minn flok 20 minuta kellu jagħmel 24 sija xi konna minni teħta l-qamar veru. Fis-sens, illum m'għandniex min kapaċi jgħix minn arda. Jekk ma jtektikx, ma jkunxu. Immaġin għal 20 minuta il-BBC ġaba, Rai ġaba, ġifieri d-dinja kollha xelet illa għaliex qisha niżlet ix-xemx u tal-qamar, eċċetera. Kien qisu fenomenu naturali. Xi ħaġa li ġara fid-dinja diġitali kien qisu spiċċa fenomenu naturali. Immaġina li jekk inti dak il-ħin li jintefa' l-Facebook, jintefa' l-internet, ma stajtx tikkomunika kif xtaqt inti u ħassejtek m'intix indipendenti kemm taħseb li int. Immaġina li konna din id-digital identity li inti kif ħajkonna. Ikollok identity card digitali. Il-gvern jaf bik u jista' jsib bħal ma naraw fuq it-television. Ekku, qabel konna narawhom fil-film. Min jara it-television
min jara t-television u series ta' pulizija jara fl-Amerika jekk jisemmu Edwin Vassallo, tara ħġib Edwin Vassallo fejn kien jgħix u bir-ritratt tiegħu, eċċetera. Dik hija digital identity. Ma digital identity imbagħad tmur il-digital wallet li inti l-kartiera tiegħek ma tibqax iktar dik fiżika imma tispiċċa dik tal-kard. U fejn jekk inqatalek l-internet taqqas il-kard għandek kemm għandek flus ma tistax tuża. Mid-digital wallet immorru għal cashless society fejn inti mbagħad ma tispiċċax bil-flus f'idejk. Dak ifisser li inti dak kollu li għandek minflok issew ma tommok ta' fidejn il-karus tiegħek fidejn ommok u missierek. Għadem fidejn l-istat. Rajt issa fidejn l-istat. Ara ħna f'liema intelligenza wasalna. Li skużawni, kapaċi din il-libertà li għandna ta' flus, ta' identità, intuwa kompletament lill-istat. Le, ma naqbilx magħha. Jien ma naqbilx ma' Ewropa li tikber iktar fis-sovranità tagħha mill-istati, l-istati għandhom jibqgħu supremi fl-awtorità tagħhom fuq l-Unjoni Ewropea, dak li għandu jiġi deċiż. L-eqreb taċ-ċittadini għandu jiġi deċiż l-eqreb taċ-ċittadini. Id-deċentralizzazzjoni, is-sussidjarjetà. L-individwu m'għandux jiġi maħkum mill-ebda stat, m'għandu jiġi maħkum mill-ebda poter. Aħna rridu noqdu attenti li ma nħallux il-ħakma. Voldri enti qed nifhmek sew li kieku għajmin kellek il-vot li fi żmien eżempju li rridu jagħtu l-vaccines il kulħadd. Ent kont ħalli fidej il-libertà tal-individwu mingħajr bil-Malti tagħmlu priġunier. Ġodaru li illum jisna. Mela inti tista' tistaqsini Edwin għaliex ma għamilx hekk dakinhar. U ngħidlek. Dakinhar konna minn għalina qegħdin nagħmlu l-aħjar ħaġa. Skużawni. Illum bl-esperjenza nafu li dak li kien qed jgħid lilna dakinhar jintqal lilna dakinhar waqt il-pandemija b'daqshekk ċertezza, illum hawn ħafna mistoqsijiet dwaru. Jekk il-Pfizer, jekk il-mediċina li ħadna, illum hawn ħafna mistoqsijiet. Illum hawn mistoqsijiet ħanbiżlek fuq suġġett ieħor. Il-gwerra tal-Galf jekk kellix tkun jew ma kellix tkun. Kienx gidba il-fatt li kellna l-gwerra tal-Galf. L-Amerikani u l-Ingliżi jmorru. Gidba kiena għax ma kellux armi. Illum irridu nibdew nitalmu. We ask questions, nistaqsu l-mistoqsijiet. Dak li qed jintqal lilna huwa verità u din l-idea globalizzata hija ħidma ta' ħakma. Biex ħadd ma jsaqsi. In-nies li jippruvaw imexxuna minn imneħirna, jippruvaw lilna jaħkmuna b'tali mod li ma jħallulna l-ibda indipendenza tal-ħsieb li naħsbu differenti minn min irid jaħkimna. Mela, l-aħħar messaġġ għalfejn il-poplu għandu jivvutalek fl-aħħar mill-aħħar għax dik elezzjoni u tajjeb li kif naħseb kif tkellimt kont onest biżejjed li inti ħadd tagħmel għax temmen fiha mhux għax bil-forsi li jridu jivvutawlek, però il-vot huwa saħħa. Hekk ikun hemm messaġġ ċar minn nies forsi jibdew jisimgħu l-partit imbagħad. Jiena ma rridx li n-nies jivvotaw il-Edwin Vassallo. Jiena rrid li n-nies jivvotaw lil dak li Edwin Vassallo jemmen fih. Id-difiża, il-promozzjoni, il-ħarsien tal-valuri. Il-valuri tal-ħajja, tal-familja u tal-libertà. Il-vot l-Edwin Vassallo jimma rrid l-ebda karriera politika. Il-vot ta' Edwin Vassallo jridu jkun biss biex jissarraf bħala twiddiba, esperjenza ta' bidu ta' esperjenza ġdida f'dan il-pajjiż, fejn verament kapaċi nqumu fuq saqajna u lil min qed jipprova jaħkimna ngħidulu take care, wasal iż-żmien li ma tibqax taħkimna. Min qed jinsa l-ideal għaliex twaqqaf il-Partit Laburista, il-Partit Nazzjonista jarġa' jmur lura lejn id-drawing board u jarġa' jfittex l-iskop tal-eżistenza tiegħu. Jien nemmen li kieku il-Partit Laburista jemmen dak li kien jemmen fih fi żmien Mintoff, iż-żgħir, il-ħaddiem. Malta l-ewwel qabel kollox in-newtralità kieku għandna gvern aħjar milli għandna. Kieku m'għandniex il-faqal li għandna. Kieku għandna Partit Nazzjonalista li jemmen f'dak li suppost hemm miktub fl-istatut. Il-ħares il-xogħol, id-dritt tax-xogħol, tal-ġustizzja, tal-libertà, l-ħarsin tal-ġid komuni, id-dinjeta umana u mhux iktar nieħdu ħsieb
l-elitisti, dawk li jridu jikmandaw, kieku għandna oppożizzjoni ferm aħjar milli għandna. Li kieku aħna għandna nies fejn il-libertà mhijiex libertinaġġ, imma l-libertà tfisser il-libertà tfisser responsabilità, kieku m'għandniex kważi 60% tal-popolazzjoni tagħna li temmen li aħna qbadna triq il-ħażina. Kieku għandna aktar armonija f'dan il-pajjiż. Jien ma rridx la niġġieled la noħodha kontra ħadd, jien rrid kampanja edukattiva, kampanja pożittiva, kampanja elettorali li hija dialogu miftuħ, sinċer, jien kull ma jimpurtani hu li nwassal messaġġ ta' sinċerità, ta' onestà, ta' ġenwinità. Jimpurtana min-nies. Ejjew nuru dal-interess, jien dak il-vot li rrid, mhux għalija personali, u jiena niġi hawn b'entużjażmu li nitkellem illa għaliex dan kollu li nemmen fih huwa ikbar minni, it goes beyond me, mhux Edwin Vassallo, mhux għall-karriera. Jiena għal dak li nemmen fih, li perswas nemmen li dak li temmnu fih intom, għax huwa intom dak li qed nemmen fih jien. Meta ngħid id-dinjetà tal-ħajja tagħkom hija intom, ta' wliedkom, tan-neputijiet tagħkom, tal-anzjani tagħna. Il-familja hija intom, dawk li żjed fil-bżonn hija intom, dawk li jixtieq li jkollhom familja, dawk li noħolmu li jkollna familja. Meta ngħidu familja, qegħdin inħarsu l-identità ta' dan il-pajjiż ta' il-lingwa ta' dan il-pajjiż. Jekk tispiċċa l-familja, il-pajjiżna jispiċċa qegħdin noqorbu lejn iż-żmien fejn qatt iktar ikun hawn barranin milli jkun hawn Maltin ta'. Meta qed ngħid ejjew niddefendu l-familja, ejjew niddefendu n-nazzjon Malti. Meta qed nitkellem fuq libertà, m'għandniex pajjiż, m'għandniex poplu jekk m'aħniex liberi. Il-libertà tagħmilna poplu ħieles, poplu ħieles tagħmlu nazzjon. Aħna rridu nibnu nazzjon, għalhekk qed hawn, dik il-ħolma tiegħi. Xi ħadd qal li minti fissat din fissazzjoni tiegħek. Ma rridix tkun tiegħi, jrida tkun tiegħek. Hawn min huwa fissat fuq tim tal-futbol, hawn min huwa fissat fuq Jiena rrida tkun din il-fissazzjoni, rrida tkun tiegħek ta' kull waħda minna, mhux fissazzjoni, impenn, missjoni, responsabilità li kapaċi nibdew nagħtu xi ġifieri il-kuraġġ u t-tama. Dak li m'hawnx, kuraġġ u tama, dak li nixtieqilkom. Il-bqija grazzi ta' l-impenn tagħkom u tal-għajnuna li qegħdin tittuni. U dak kollha li jemmnu f'dak li qed nagħmel jien nitlobhom jgħinuni, iwasslu din il-kelma ta' kuraġġ u tama, mhux kif inkissru lil xulxin niġġieldu flimkien, imma kif nibnu pajjiż. Dak l-importanti, nibnu pajjiż. Edwin, ringrazzjak ħafna, kellna diskursata interessanti u twila wkoll, jalla l-qoddim jerġa' jkun iktar. Ma jkunux twaldaqsek. U m'hemmx efhimni, la jkollna xi ngħidu affarijiet interessanti aħjar niddiskutuhom. Nawguralek ukoll għall-kampanja. Grazzi. U nerġgħu nintaqgħu wara. Nirringrazzja t-telespettaturi tal-li kienu magħna llejla u nħeġġixkom biex tarawna wkoll il-ġimgħa d-dieħla. Grazzi ħafna.